Il-Bank Ċentrali ta' Malta fakkar lil pubbliku li min għandu flus Maltin għad għandu ċans isarrafhom sa ftit tas-sija oħra, preċiżament san-nofsija ta' wara nofsinhar tal-31 ta' Jannar. Il-flus li qed jirreferi għalihom il-Bank Ċentrali ta' Malta huma dawk tal-5 serje. Jirriżulta li b'kollox għad baqa' 36 miljun u 800,000 euro f'karti ta' flus Maltin. Dawn jikkonsistu f'erba' denominazzjonijiet taż-2 liri, tal-5 liri, tal-10 liri u tal-20 lira. Dawn il-karti tal-flus ħarġu l-ewwel darba fiċ-ċirkolazzjoni fit-18 Settembru tal-1989. Il-karta taż-2 liri hi tal-lewn aħmar, tal-5 liri tal-lewn ikħal, tal-10 liri tal-lewn aħdar u tal-20 lira tal-lewn kannella. Dawn kollha għandhom in-naħa ta' quddiem komuni fejn tidher xbija ta' mara li tissimbolizza lil Malta bitmun f'idejha. Dawn il-karti tal-flus jistgħu jissarfu biss mill-Bank Ċentrali ta' Malta.